Jekk il-każi pożittivi jiżdiedu s-sitwazzjoni taħrabilna minn taħt idejna, is-servizzi tas-saħħa Maltin ma jkunux jistgħu iżommu l-kontroll. Dan ma nistgħux nirriskjaw. Nażaħqitu s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci kif it-tnejn xedet fil-qorti wara li n-negozjant akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech, ressa il-qorti lill-Avukat tal-Istat u lill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Charmaine Gauci ddefendiet id-deċiżjoni li jingħalqu l-qrati ta' pajjiżna għajr għal każi urġenti. Hija saħqet illi fawla tal-qorti id-distanzi soċjali żgur illi ma jkunux jistgħu jiġu miżmuma u għaldaqstant bil-fors f'dan il-każ kellhom jintlibsu l-maskri protettivi. Dan kollu wara illi Fenech sostna li skontu inkisrulu id-drittijiet tiegħu għax ingħalqet il-qorti minħabba l-pandemija fuq deċiżjoni tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Għaldaqstant kawża ta' din il-miżura, il-kumpilazzjoni tiegħu ma komplitx tinstema' fil-qorti. Professur Gauci saħqet illi d-dikjarazzjoni ta' stat ta' emerġenza kienet inevitabbli għaliex in-numru ta' każi ta' coronavirus importati minn barra l-pajjiż wittew it-triq għal trasmissjoni lokali. Gauci insistiet li f'pajjiżna s'issa kellna biss 5 fatalitajiet propju għax ittieħdu miżuri bħal dawn u għaliex l-awtoritajiet issalvagwardaw lil vulnerabbli minnu fih. Il-qrati Maltin ingħalqu ġimgħa wara l-ewwel każi rrappurtati f'pajjiżna. Charmaine Gauci tisħaq illi fi 3 snin u 3 xhur kemm ilha f'din il-pożizzjoni din kienet l-ewwel darba illi kellha tieħu deċiżjoni daqshekk drastika. Deċiżjoni illi sissa s-Superintendent għadha ma tafx meta ser tkun qed titreġġa' lura. Għall-ewwel darba Jorgen Fenech der l-avukat Charles Merċieqa, l-istess avukat illi f'temp ta' 24 siegħa reżenja minn prosekutur pubbliku fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sabiex ingħaqad mat-tim legali li qed jiddefendi lil Jorgen Fenech. F'isem Fenech, Merċieqa faħar lil Charmaine Gauci. Madankollu l-Avukat tal-Istat Victoria Buttigieg saħqet illi dan l-aġir tal-klijent tiegħu kienet juri għal kollox il-kuntrarju.